L-għan ta' dan l-emendi huwa ċar, irridu niftħu l-partit u rridu nagħmlu l-Partit Nazzjonalista aktar viċin in-nies, partit tan-nies. Dan se nagħmluh b'numru ta' modi, għandna numru ta' emendi illi issa rridu nibdew il-proċess ta' konsultazzjoni intern fl-istrutturi tal-partit sabiex jiena nittama napprovawhom għal ħabta ta' nofs Jannar. Kieku kelli naqsamhom f'kategoriji ngħidem 3 punti l-aktar importanti. L-ewwel nett għandek il-fatt li t-tesserati ser jingħataw id-dritt illi huma jeleġġu l-kap u l-viċi kapijiet tal-partit. Jivvutaw għalihom huma. It-tieni ħajkollok rwol ugwali għan-nisa fil-partit, fl-istrutturi tal-partit. U t-tielet ser ikollok numru ta' organi ġodda li jirrappreżentaw setturi differenti tas-soċjetà biex niftħu l-bibien u twieqi tal-partit għal setturi differenti fejn fien. Is-settur tal-business, settur ta' nies illi mhumiex rappreżentati ħanoħolqu moviment għal opportunitajiet indaqs, il-professjonisti, il-kandidati tal-partit illi sissa ma kellhomx organu statutorju ser ikollhom, l-ex deputati tal-partit, numru ta' strutturi illi jibatu messaġġ ċar. Il-partit irid jinfetaħ għan-nies.